Flaqa twila bejn is-sidien tal-pompi tal-petrol u l-GRTU ġie deċiż li b'effett mit-tlieta filgħaxija wieħed mhux se jkun jista' jinqeda għal fuels la darba l-pompi jagħlqu fis-sitta ta' filgħaxija. Dan ifisser li l-klijenti mhux se jkunu jistgħu jixtru petrol u diesel bis-sistema awtomatika ta' filgħaxija. Id-deċiżjoni ttieħdet biqbil bejn il-GRTU u s-sidien hekk kif s'issa l-Gvern baqa' jħallihom flama dwar it-talbiet li ilhom is-snin li jagħmlulu. It-tmexxija tal-GRTU spjegat lil Net News li din id-deċiżjoni se tibqa' fis-seħħ sakemm il-Gvern jieħu xi forma ta' azzjoni u jaċċetta li jiltaqa' mal-Union. Fil-ġimgħat li għaddew is-sidien sabu ruhom f'sitwazzjoni diffiċli hekk kif huma mistennija jagħmlu titjib fil-pompi tagħhom biex jilħqu l-standards mitluba mill-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent sas-sena d-dieħla. Is-sidien tal-pompi tal-petrol qed isostnu li l-ispiża xogħlijiet meħtieġa fuq pompa tal-petrol ta' daqs medju hi mill-anqas €900,000 bl-ispejjeż għal pompi akbar titla' ferm aktar. Is-sidien tal-pompi tal-petrol ilhom 9 snin minn żmien Gvern Nazzjonalista ma jieħdu żieda fil-qliq tagħhom il-fuel u għalhekk qed jinsistu li l-Gvern jista' jżid il-qliq tagħhom mingħajr ma jolli l-prezzijiet għall-konsumatur.